Fil-Forti Sant'Irmu l-Prim Ministru Robert Abela ppreżenta pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika b'saħħtu b'nefqa ta' 900 miljun euro. Il-pjan huwa msejjes fuq 3 pilastri. Dak ta' tnaqqis ta' spejjeż u aktar finanzjament lin-negozju u lill-familji. Spinta lid-domanda domestika u sosten qawwi dirett lill-industrija ta' pajjiżna u favur ix-xogħol. Il-pjan jinkludi 200 miljun euro oħra f'differiment tat-taxxi sal-aħħar ta' wissu biex bekk in-negozji jiġu mejjuna fl-likwidità. Il-pjan li ppreżenta l-Gvern fih sensiela ta' proġetti kapitali li fuq medda ta' 7 snin se jtejbu l-infrastruttura industrijali ta' pajjiżna b'madwar 400 miljun euro u 3 miljun euro f'sosten lill-familji u lin-negozji ta' pajjiżna. Dan ifisser li dan l-intervent jisbuq dak li sar fix-xhur li għaddew. F'konferenza, il-Prim Ministru saħaq li dan il-pakkett ta' miżuri li jolqtu lil kulħadd huwa l-akbar injezzjoni li qatt tagħmel il-Gvern fl-istorja ta' pajjiżna. Fil-fatt, dan il-pakkett huwa ekwivalenti ta' 6.7% tal-prodott domestiku gross tas-sena l-oħra. Il-Prim Ministru fisser kif dan il-pjan seta' jkun possibbli għaliex kellna ekonomija reżiljenti u bi spazju fiskali. Dr. Robert Abela semma wkoll l-investiment qawwi fis-settur tas-saħħa li wassal biex Malta rreġistrat l-inqas tixrid tal-pandemija u l-inqas inwiet minn dan il-virus. Saħaq li issa wasalna lura għan-normalità. U għaliex konna bil-għaqal u għaliex nidejna dawk il-pakketti u miżuri inċentivi finanzjarji illum qegħdin f'qagħda li ser inniedu dan il-pjan ta' reġenerazzjoni għall-ekonomija tagħna li permezz tiegħu se nagħmlu il-pass li jmiss biex niġu lura għan-normalità sħiħa. Dan għaliex nemnu fin-negozji tagħna, nemnu fl-impjiegi ta' pajjiżna, konvinti illi għada ser ikun aħjar millum u b'dak li se nagħmlu llum se nkunu qegħdin nagħtu injection b'saħħitha ta' fiduċja lin-negozji tagħna. Il-Prim Ministru semma miżura ewlenija li se tolqod mod pożittiv lill-familji Maltin u Għawċin u anke lin-negozji. Din hija l-miżura tal-voucher ta' 100 euro għal kull persuna li tot 16-il sena jew iżjed biex din is-somma tonfoqha f'lukandi, ristoranti u ħwienet oħra fost oħrajn. Din hija realtà, familja ta' 4 persuni se tkun qed tirċievi 400 euro vouchers li jistgħu jintużaw fis-setturi li semmejt fis-suq lokali. Din hija l-fiduċja li għandu dan il-Gvern fil-poplu tagħna, fin-negozji tagħna, fiduċja li qegħdin nirreċiprokaw b'dawn l-inċentivi biex flimkien inkomplu mixjin il-qudiem. Il-Prim Ministru rimarka wkoll li l-Gvern mhux se jkun qed jintaxxa lill-poplu biex jagħmel tajjeb għal pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. L-ekonomija tmexxija l-qudiem billi tinċentiva lin-nies, mhux billi tintaxxa u tieħu mingħand in-nies. Dan huwa prinċipju fundamentali li fuq jemmen dan il-Gvern u li jiddistingwina mill-amministrazzjoni preċedenti. Għal daqstant jiena kommess li dan il-Gvern kif immexxi minni jibqa' jimxi fuq l-istess prinċipju ta' kif imxejna f'dawn l-aħħar snin illi nkomplu ninċentivaw in-nies u dan illi ħabbarna llum niffinanzjawh mill-inċentivi illi qegħdin nagħtu. Rigward id-domanda tiegħek għal daqstant ir-risposta hija le mhux se jkun hemm introduzzjoni ta' taxxi ġodda. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq in-negozji, dawk partikolarment li jaħdmu fil-qasam turistiku. Qal li jista' jasal żmien fejn titwessa l-lista ta' destinazzjonijiet li bħalissa tot għal 19 il-pajjiż. Fl-istess konferenza tkellmu wkoll il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Il-Ministru Scicluna semma żewġ miżuri oħra ewlenin, dik ta' rivużjoni ta' 50% fil-kontijiet tad-dawl għan-negozji u ta' traħħis fil-prezzijiet tal-fuel. Għamel kuraġġ, iftaħ ver fis-sajf hemm l-air conditioning u nies forsi minn tixtara, però il-Gvern se jkun spalla ma' spalla miegħek u sa jixxerja 50% tal-kurrent. Il-meter se jħallsu għax anke minn ma jiftaħx irid iħallsu, imma fil-każ ta' min se jiftaħ se jeħli l-elettriku, il-Gvern lest li jixxerja għal dawk it-3 xhur ta' Ġunju, Lulju, Awwissu f'kelma waħda nagħmlu kuraġġ il-min irid jarġa' jkompli idawwar ir-rota tan-negozju. L-istess għat-trasport fejn qegħdin inniżlu il-prezz ta' fuel għal petrol għal euro u 34 cents u fil-każ ta' diesel sa jaqa' 1 euro 21 cent. Min-naħa tiegħu il-Ministru Xkembri ppreżenta l-akbar investiment infrastrutturali li qatt tagħmel Gvern fil-pajjiż. Fost il-proġetti maġġuri li hemm ħansemmi l-Life Sciences Park li ħankomplu nestenduh wara s-suċċess li jagħmel
u għal dan ħankun qed nallokaw 98 miljun euro, ħankomplu nimbuttaw l-innovazzjoni u l-ekonomija diġitali permezz ta' upgrading ta' Cordin Business Incubation Center u żvilupp ta' faċilità ġdida bl-ispiża ta' 14 miljun euro. L-ex landfill tal-Marsa qegħdin nippjanaw investiment ta' 51 miljun euro biex issir park industrijali ġdid għan negozji żgħar, xi ħaġa li sfortunatament sal-lum il-ġurnata qatt ma stajna ngħinu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.